Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' interpreta ħażin statistika tal-NSO, din id-darba dwar l-impjiegi. Simon Busuttil qiegħed isostni li mill-bidu tal-leġislatura kien hemm żieda ta' 4400 persuna jaħdmu fis-settur pubbliku. Tikkummentax imma dwar kemm kien hemm impjiegi li żdiedu fis-settur privat, l-istatistika tal-NSO urid biċ-ċar li żdiedu b'eluf kbar l-impjiegi fis-settur privat. Ma żdiedux biżżejjed, dak huwa l-punt li qed nagħmel, għandek 4400 li ddaħlu mal-gvern. Iżda Simon Busuttil huwa għal kollox żbaljat. Fil-bidu ta' din il-leġislatura kien hemm 41,500 persuna jaħdmu fis-settur pubbliku. Illum hemm 43,900, differenza ta' 2,420 persuna. Minn dawn hemm 959 li huma fis-settur ta' trasport pubbliku peress li telqet l-arriva. Dawn il-ħaddiema issa jmorru lura fis-settur privat la jintażel l-operatur il-ġdid. Mill-1461 li jifdal il-maġġoranza assoluta kienu impjegati fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni. Iktar minn hekk l-istatistika tal-NSO tikkonferma li fl-ewwel 16-il xahar ta' amministrazzjoni ġdida inħolqu iktar minn 6,500 impjieg mas-settur privat. Xi ħaġa li wkoll ġabet fix-xejn il-previżjonijiet ta' Simon Busuttil, għalkemm il-kap nazzjonalista ma jħossux żbaljat. Tħossokx żbaljat? Assolutament, nħossni korrett. Aħjar terġa' taqra l-istatistik. Intant b'reazzjoni għad-diskors ta' Simon Busuttil, il-gvern qal li huwa fatt magħruf li Simon Busuttil ma jifhimx fl-ekonomija, iżda issa qed joħroġ ukoll li ma jafx janalizza statistika bażika.